Wara li fl-aħħar jiem kull min għamel użu mill-parkeġġ ta' Mater Dei beda jgawdu minn tariffi jorħos, issa kien imiss lil ħaddiema li kienu mal-kuntrattur preċedenti tal-parkeġġ li jgawdu wkoll. Dan hekk kif bil-kollaborazzjoni tal-General Workers Union flimkien mad-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn u l-Kap Eżekuttiv ta' Mater Dei Ivan Falzon intlaħaq ftehim ma' aktar minn 600 ħaddim li fil-kuntratt preċedenti tal-parkeġġ kienu jgawdu minn parkeġġ b'xejn. F'kummenti ma' One News id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn sostna li permessa dan il-ftehim b'mod tanġibli l-ħaddiema li kienu mal-kuntrattur preċedenti qed jingħataw parkeġġ b'xejn jew użu ta' trasport pubbliku is-sussidjat. Aħna bħala gvern tal-ħaddiema konxi ħafna illi l-ħaddiema li qed jagħtu servizz lill-pazjenti tagħna ngħinuhom kemm nista'. Allura minna żewġ miżuri. L-ewwel nies tajna inċentiv monetarju u dawk il-ħaddiema li jixtiequ jużaw trasport pubbliku. Dak għandna numru ta' ħaddiema sew illi issa ħajjużaw trasport pubbliku b'mod sussidjat li jfisser inqas karozzi fit-toroq, inqas problema ta' konġezzjoni ma' Mater Dei. Il-ħaddiema l-oħra li xorta jixtiequ jipparkjaw daw flimkien biftehim flimkien ma' General Workers Union u żewġ kumpaniji involuti issa wasalna biftehim biex dawn ħaddiema jkollhom aċċess għall parking minn aħlas. Wara 10 snin ta' kuntratt fejn il-Gvern kien iħallas il-kuntrattur b'tariffi għolja, issa l-istorja nbidlet biex kemm il-viżitaturi u anke l-ħaddiema tal-istess sptar igawdu minn tariffi jorħos. Kontrattur ġdid ħajraħħas u fil-fatt raħħas il-prezzijiet tal-parkeġġ b'dwar 15% u aktar minn hekk qiegħed ħallas lill-Gvern tal-qed juża l-konċessjoni, ġifieri l-kuntrattur qed jagħti xogħlu jaqla flus minn fuq il-pazjenti imma brata inqas milli kien qabel imma qiegħed iħallas il-Gvern tal-li qed juża l-konċessjoni. Intant f'intervista rekordjata li se tixxandar il-ħadd filgħodu fuq One Radio, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar dawn in-negozjati. Qal li sar ftehim ma' dawn il-ħaddiema għaliex dan huwa gvern li jemmen li jrid jgħin liż-żgħir. Naħseb jien mal-ħaddiema speċjalment dak fuq paga minima jew paga mhux daqstent li mhux ħaniġġel tal-75 ċentesmu kuljum ġeħ kemm hemm. Anzi, irrid insaħħilhom idejhom. Aħna qegħdin hemmhekk biex nirrappreżentaw lil dawk li iktar huma fil-bżonn u lil middle class. U hemmhekk irridu nagħtu sinjali f'dawn l-affarijiet.